Fil-qasam tal-ħarsien tal-annimali hemm bżonn ta' iktar infurzar. Għal dan Emanuel Buħaġar l-ewwel kummissarju għall-annimali. Buħaġar kien maħtur kummissarju fit-tmiem il-ġimgħa u se jkun qed jitkellem waqt intervista li se tixxandar il-lejla fuq news.mt. Xina l-enforcement din li ma jkollokx enforcement biżejjed dik importanti. Imma enforcement biżejjed. Issa enforcement għandna ftit, però inti dejjem ikun joqsok xi ftit. Fl-istess programm Buħaġar tkellem dwar il-pieni għal min jinqabad jaħqar l-annimali u fisser kif huwa sodisfatt ferm bl-emendi li saru fl-aħħar xhur. Emendi li poġġew lil pajjiżna fost l-iktar pajjiżi b'liġijiet ħorox f'dan il-qasam. Intant Buħaġar spjega wkoll kif l-irwol tal-kummissarju ħajkun wieħed indipendenti. Sa huwa uffiċċju ġdid għalih u jkun indipendenti. Sewwa, fordi min-naħa tal-uffiċċju tiegħi jistgħu jittieħdu deċiżjonijiet, jkun hemm investigazzjonijiet u jkun hemm rakkomandazzjonijiet ukoll u jkun hemm rapporti li jistgħu jgħaddu anke f'idejn il-qrati. Imma ir-rowl ikun indipendenti u anke l-binja tkun indipendenti. News.mt xandar it-tlieta wara l-aħbarijiet u fost temi oħra se jitratta d-donazzjoni tal-organi u l-opportunitajiet tal-impjiegi.